Il-Gvern ta' Robert Abela jinsab deċiż li jkeċċi lil 69 bdot tal-Air Malta minkejja illi preżentament għaddejjin bi proċeduri l-qorti. L-erba' filgħodu Abela insista illi mhuwa ser ikun hemm l-ebda backtracking fid-deċiżjoni li ttieħdet bil-Ministru responsabbli mill-linja tal-Ajru Nazzjonali Silvio Xkembri jagħti l-appoġġ sħiħ lill-Prim Ministru. M'hemmx backtracking min-naħa tal-Gvern, mhux se jkun hemm backtracking, deċiżjoni ttieħdet. Naħseb il-Prim Ministru kien ċar, m'hemmx għalfejn inkompli nkun iktar ċar minnhom, jien naqbel kompletament mal-messaġġ li qal il-Prim Ministru. Nhar it-tnejn 15 ta' Ġunju l-qorti mistennija tħabbar l-eżitu tad-destin ta' dawn il-bdoti wara li l-ħadd l-Unjen tal-Bdoti l-Alpa resqet rikords kontra d-deċiżjoni li ħal-Gvern Laburista jiġifieri s-sensi ta' nofs il-piloti tal-linja tal-Ajru Nazzjonali. Jekk id-deċiżjoni tinqata' favur il-bdoti, Robert Abela insista li mhu qed jeskludi xejn dwar il-ġejjieni tal-linja tal-Ajru Nazzjonali b'nies viċin l-industrija jakkużaw lill-Gvern li dan mhux xejn ajr pjan premeditat illi dwaru kien tkellem Silvio Xkembri ftit tal-ġimgħat ilu. Se nagħdu d-deċiżjonijiet kollha biex jew l-airline tiġi waħda vijabbli inkella jiġu esplorati alternattivi oħra. Irridu naraw li ma nħarsux biss lejn il-mudell tradizzjonali tal-Air Malta, jiġifieri li tkun carrier ta' passiġġieri. Intant, waqt li kienet jiġi mistoqsi minn Net News, il-Ministru tal-Ekonomija ikkonferma dak illi tħabbar it-tnejn jiġifieri li mir-roħs fil-kontijiet tal-enerġija ser igawdu biss dawk in-negozji li għalqu waqt il-COVID. L-oħrajn mhux ser jirċievu refund fuq il-kontijiet tal-elettriku. Dan ifisser illi negozji bħal ħwienet tal-merċa, spiżeriji, ħwienet tad-deterġenti u l-affarijiet tad-dar, showrooms u stabbilimenti li jbiegħu l-appliances, furnara, ġelateriji, takeaways, pastizzeriji, supermarkets, stabbilimenti tal-odda, kumpaniji tal-marketing, aġenziji fis-suq tal-proprjetà, uffiċini privati u ċentri kummerċjali li jbiegħu apparat elettroniku, dawn kollha mhux ser igawdu mir-roħs fil-kont tal-elettriku.